30,000 negozju se jibbenefikaw minn is-simplifikazzjoni fil-proċeduri li fost oħrajn se jaraw bidla enormi fl-irwol ta' dak magħruf bħala Trade Licensing Department. Fil-fatt, il-maġġoranza tan-negozji mhux se jibqa' jkollhom bżonn permess mingħand dan id-dipartiment. Din l-informazzjoni ngħatat mis-Segretarju Permanenti Ewlieni Mario Cotagnar waqt konferenza tal-aħbarijiet li fiha ġie ppreżentat il-pjan ta' ħidma li wettaq il-Gvern biex jitnaqqsu l-proċessi burokratiċi għan-negozji. Fit-3 snin irdoppja n-numru ta' negozji li nfetħu f'Malta. Fl-2012 infetħu 6,500 negozju, dawn komplew jiżdiedu biex fl-2015 kienu nfetħu mal-11,700 negozju. Quddiem dawn il-figuri, s-Segretarju Permanenti Ewlieni Mario Cotagnar saħaq li l-Gvern irid jassigura li tkompli titnaqqas il-burokrazija. Rridu li s-servizz pubbliku jixpruna tkabbir iktar ekonomiku billi joħloq dak l-ambjent tajjeb biex il-businesses jiflorixxu mhux biss biex jinħolqu business ġodda dik il-fażi li jkun imiss. Li mbagħad nimbarkaw ukoll biex anki il-businesses joperaw f'ambjent aħjar diġà bdejna billi qegħdin bħalissa nirriformaw l-inspection regime. Iċ-Chief Operating Officer tal-Malta Enterprise, Marika Tonna, tkellmet dwar kif se taffettwa b'mod pożittiv it-tneħħija tal-liċenzja lin-negozji. Hemm ħafna trade licenses li aħna sibna li m'għadux lok in today's day and age u ħajġu eliminati. Ġifieri once li jkollok il-VAT, ikollok tkun all right mal-IRD, tkun all right mal-Planning Authority m'għandekx bżonn terġa' iġġib liċenzja. Having said that, aħna mhux qed ngħidu li l-liċenzji kollha ħajtiru, hemm ċertu liċenzji li huma importanti u ħajjibqgħu hemmhekk għax jirregolaw is-settur. Però hemm ħafna liċenzji li huma legacy tal-passat u jistgħu jtiru. Is-Segretarju Permanenti Ewlieni Mario Cotagnar qal li l-pjan ta' ħidma u l-ftehim iffirmat minn entitajiet tal-Gvern li se jiffaċilita l-mod li bih isir in-negozju f'Malta u azzjonijiet li ħall-Gvern quddiem rapport bl-isem Ease of Doing Business Report. Rapport li wara kif Malta ilha snin ikollha riżultati ħżiena fejn tidħol effiċjenza fis-settur pubbliku. Meta wieħed iqis li tkabbir ekonomiku 6.3, meta tqis li għandna il-qatt laħaq livelli veru baxxi għal 20 ta' snin. Wieħed allura jara stramba, jara paradoss forsi bejn dak li jgħid il-rapport tar-rankings u r-realtà fiha nnifisha. Kien quddiem din ir-realtà li l-Gvern ma qatax qalbu u għamilha l-missjoni tiegħu li naqqas il-burokrazija. Il-viżjoni huwa l-ambjent li rridu noħolqu. Huwa ambjent li veru jkun ifisser business friendly, amministrazzjoni business friendly, tiġa rajna ir-riżultati f'dawn l-aħħar 3 snin, naraw iktar riżultati fis-snin li ġejjin.